Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej fil-port tal-Imġar se jittellaw 3 attivitajiet tal-massa li se jnizżel is-separju fuq sajf mimli attivitajiet kulturali mtella mill-Ministeru għal Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex Ġastin Karwana qalet li l-attività se tinkludi wkoll il-Karnival tas-sajf. Ġbarna attivitajiet illi ikopru attivitajiet differenti, żoni differenti, għandek il-jazz, għandek il-rock, għandek ukoll il-Karnival illi mbagħad flimkien ma' l-Arts Council Malta u Festivals Malta pakkeġġajnihom bħala attività waħda biex inkomplu nippromovu lil Għawdex bħala destinazzjoni għal matul is-sena kollha. Iċ-Chairman tal-Kumitat Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u Reġjonali f'Għawdex il-Monsinjur Vella Gawċi qal li l-Karnival tas-sajf Għawdex se jkun ċelebrazzjoni ta' festa interkulturali. Dan peress li l-parteċipanti se jkunu kemm għaqdiet karnivaleski Għawċin kif ukoll Maltin. B'kollox se jipparteċipaw xejn anqas minn 8 karrijiet trionfali, 11 il-kumpanija ta' sfin u 3 banet lokali u maskri grotteski fost qatt ta' elementi oħra. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall awgura li din il-kollaborazzjoni li nibtet bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Ministeru għal Għawdex tissaħħaħ u tkompli tagħti il-frott fix-xhur illi ġejjin. Snin imgħoddija il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Ministeru għal Għawdex jaħdmu jitfid biex jisostnu u jitellu mill-ġdid attivitajiet kulturali li aħna issa qed nippruvaw nibnu bis-sod bħala parti mill-kalendarju kulturali ta' Għawdex. Dan l-avveniment se jiftaħ il-ġimgħa b'dak li jissejjaħ Rock Legends u jkompli l-għada is-sibt bl-edizzjoni tal-Karnival tas-sajf. L-avveniment jintemm il-ħadd b'kunċert jazz. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.